Mis-sena d-dieħla, persuni li f'kafetteriji, bars, kiosk suħwienet ta' takeaway jieħdu magħhom tazzi li jintużaw aktar minn darba se jkunu intitolati għal benefiċċji differenti. Dan tħabbar mill-Gvern waqt li ppublikar tal-istrateġija dwar l-użu tal-plastik ta' darba sal-2030 flimkien mal-pjan fit-tul ta' Malta għall-maniġġar tal-iskart li wkoll jasal sal-2030. Din il-miżura flimkien ma' ħafna iktar inklużi f'din l-istrateġija ġew irrimarkati mill-Ministeru għall-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima e kif ġiet enfasizzata l-importanza tal-qabża l-ekonomija ċirkolari li tippromuovi tkabbir sostenibbli, saħħa aħjar u impjiegi ta' kwalità. Dan fil-waqt li fl-istess ħin tipproteġi l-ambjent ta' madwarna. Dwar l-istrateġija dwar l-użu ta' darba tal-plastik, il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia tenna li fil-fatt il-Gvern diġà beda bil-ħidma favur tagħha fost oħrajn bid-direttiva fil-bidu ta' din is-sena li titwaqqaf l-importazzjoni ta' plastik li jintuża darba. Issa tinħabbru wkoll il-projbizzjoni fuq il-beħ ta' ħafna mis-single-use plastics illi l-industrija ġa aċċettat u diġà tiġib metodi affarijiet li huma alternattivi għal dawn is-single-use plastic biex bekk proteġu l-ambjent imma wkoll nipproteġu l-industrija tagħna kif ukoll l-ekonomija tagħna. Spjega wkoll kif din l-istrateġija hija parti minn katina ta' azzjonijiet kollha antiżi biex jissalvagwardjaw l-ambjent fosthom l-identifikazzjoni u l-protezzjoni ta' żoni marittimi protetti. Intant dwar il-pjan fit-tul ta' Malta l-maniġġar tal-iskart sal-2030, il-Ministru Farrugia tenna l-prinċipju ewlieni jibqa' li l-iskart jinbidel f'riżorsa hekk kif dan il-pjan tħabbru madwar 130 miżura oħra. Huwa semma uħud minnhom. Bażikament qed nitkellmu wkoll dwar food waste illi nistgħu nħarsu leh, għandna reuse centers, repair centers, qed naraw l-użu diġitali biex naqsu l-ammont ta' skart li jkollna fil-pajjiż, imma wkoll il-fatt li l-separazzjoni ħad tkun mod mandatorju fi żmien li ġej, ħandaħlu dak il-konċett ta' commercial waste li għandu jkun jiġi separat ukoll, imma wkoll il-mod ta' kif jinġabar, ġifieri li konna skeda nazzjonali li jsir fuq livell reġjonali u jkollna wkoll trakkijiet li jkunu moderni għas-soċjetà tal-lum. Il-Ministru Farrugia temm jgħid li minkejja triq twila qudiemu b'dawn il-miżuri flimkien mal-kooperazzjoni tal-poplu, il-pajjiż se jkun jista' jara qabża ta' kwalità f'dan is-settur.